Nsellmilkom ħbieb tiegħi u segwaxi tal-Kamra Sportiva wara l-logħba tal-ħadd bħala partitari tal-Manchester United konna ħafna disappuntati u ridna li l-logħba li jmiss tasal kemm jista' jkun malajr. Waslet fil-logħba ta' kontra Real Betis l-ewwel opportunità li kellna sabiex nagħtu risposta li t-tim għadu hemmhekk u rnexxielna nagħtu risposta b'riżultat konvinċenti. Manchester United 4, Real Betis 1 u ma ninsewx li Real Betis dis-sena sejrin tajjeb ħafna fil-lig Spanjol, il-weekend li għadda rnexxielhom ukoll iżommu d-draw li Real Madrid u ma neħħux mill-meritu lit-tim. U jiena ngħid ukoll it-tim għandu meritu apparti fuq il-logħba tal-lejla li ntlagħbet, it-tim għandu meritu wkoll għaliex kieku forsi f'staġuni ta' qabel konna rridu nistennew sal-logħba tal-ħadd kontra Southampton sabiex inkunu nistgħu nagħtu risposta, però dat-tim tant kemm ħadem li rnexxielu jellimina lil Barcellona li it's not an easy task. Meta tqis lil Barcellona qegħdin l-ewwel fl-La Liga, favoriti li jerbħu l-lig wieħed qed jistenna li l-Barcellona jsiru champions ta' Spanja u għaldaqstant ix-xogħol li għamlu l-United ippermetta li r-risposta wara dak ir-riżultat diżastruż tal-weekend ikunu nistgħu nagħtuha qabel. Jiġifieri ejja ma nneħħux mill-meritu lit-tim ta' kemm għamel effert it-tim. Bħala partitarju tista' tgħid li kuntent ħafna b'din ir-reazzjoni, jiġifieri tanalizza l-logħba Ten Hag raġa' beda l-istess players u forsi wieħed ma jaqbilx ma' dik id-deċiżjoni u jgħid normalment ma tantx taraħħa, jiġifieri li tim ġie umiljat dak il-mod kontra r-rivali tiegħu li jarġa' jibda l-istess tim, però turi wkoll il-mentalità li qed idaħħal Ten Hag illi aħna nitilfu u nirbħu flimkien, jiġifieri mhux meta nirbħu ejja nieħu l-mertu jien u s-sattor tagħkom illi tlifna. Jiġifieri ħa responsabbiltà hemmhekk Ten Hag li anke hu kellu deċiżjonijiet importanti u piece importanti li jieħu. U dik hija sabiħ ta' tim, tal-kollettività ta' tim. Jiġifieri hemmhekk Ten Hag raġa' ta' il-fiduċja tiegħu billi lill-players li qallhom isma' dina kienet blip, però ejja nerġgħu nirrispondu flimkien. U ma kienx hemm mument aħjar li tirrispondi b'goals mill-ewwel fl-ewwel 5 minuti, gowl ta' Marcus Rashford illi kompla fil-vena tajba tiegħu li jiskurja bħala l-iktar goal scorer prolific li bħalissa għandhom il-United u kien gowl finish eċċezzjonali li ta' u fetaħ il-bibien sabiex United ikollna siq ġewwa diġà fl-Europa League. Però ma kienx daqshekk forsi sempliċi kemm tidher għaliex ir-Real Betis ukoll irnexxielhom iġibu il-gowl ta' draw. U permezz tek jiena ma naħsibx li dak il-gowl ikolli ngħaddi naqra kumment fuq u biex ma nistax nifhem kif ma ġiex jgħod bħala handsball għax jekk inti kellek parti xtilha u l-ballun miss handsball rilevanti skur jgħidx inti imma nara regola naqra unfair u kienet bażikament kienet il-mument li daħlet lil-Real Betis allura fil-partita u għal-momenti kienu ftit aħjar mill-United ukoll, speċjalment meta tqis l-iżbalji li beda jagħmel De Gea li setgħu wkoll marru 2-1 minn fuq
Ġifieri naħseb l-iskor in ġenerali seta' kien li United kienu minn taħt xi 2-1 u stajna wkoll argumentajna li isma' kellna nkunu iktar minn fuq għaliex il-gowl ta' Real Betis fl-opinjoni tiegħi kien unfair u ma kellu qatt jingħata. Però iktar milli noqogħdu ngħidu għax bħas-soltu t-tim raġa' risponda mod effettiv u ma domniex biex arġajna skurjajna it-tieni ballun ta' Anthony, ġifieri Anthony f'dawk il-pożizzjonijiet ma tantx jiżbalja u he did what he does best. Ġifieri Anthony f'dawk ix-xuttijiet m'għandniex players bħalu, ġifieri kif il-mod kif jangola x-xutt kien gowl sabiħ li raġa' serraħ ftit l-imħuħ tas-supporters, ikkalma ftit is-supporters u lit-tim illi naħseb minn hemmhekk li we never looked back. U hemmhekk nagħtu mertu wkoll lill-Anthony għalkemm mhux qed jispikka daqshekk fil-pitch u hemm ħafna aspetti tal-logħba li jrid itejjeb. Dak l-affarijiet naħseb li ġab xi ħaġa lit-tim li qatt ma kellna, ġifieri qatt ma kellna naħseb dak it-tip ta' players li kapaċi jangulaw dak it-tip ta' xuttijiet. Ġifieri kif kien qisu Coutinho meta kien jilgħab mal-Liverpool nara dawk is-similarijiet jiena bejn it-tnejn. Ma konniex kuntenti bit-2-1 għax nafu li 2-1 huwa riżultat li jista' jinbidel malaj plus mhux riżultat daqshekk bl-away goals stajt illum forsi iktar aċċettabbli. Però xorta waħda it-tim kompla jippuxxa ġibna tielet gowl ukoll, ġifieri Bruno Fernandes minn corner u llum nagħti mertu il-Bruno Fernandes ukoll u nagħtih anke il-man of the match li wara l-kritika li rċieva wara l-logħba tal-Liverpool fosthom anke jien ħassejt li fil-logħba kontra l-Liverpool Bruno Fernandes ma tantx kien eżemplari, però llum Bruno Fernandes kellu partita eċċezzjonali u għalija kellu jirbaħ il-man of the match. Infatti, jekk Minister żbaljat ukoll ġie vvutat ukoll il-man of the match mis-supporters ukoll ta' Manchester United. Ġifieri 3-1 hemmhekk u wasal ukoll lejn l-aħħar ukoll ir-raba' gowl ta' Wakehurst. Ġifieri Wakehurst illi nafu illi mhuwiex l-aħjar finisher fl-opinjoni tiegħi mhuwiex striker tal-Manchester United, però ħadd ħafna pjaċir li skurjax dan huwa plejer li għalkemm ma tantx il-ballun jitfgħu fix-xibka huwa plejer illi ma jiqafx u naħseb li ħaqqu huwa plejer li jiċċelebra ma' sħabu kull gowl huwa ħafna plejer li jagħmel ħafna dirty work meta ma jkollux il-ballun f'saqajh kieku jħassra għandu l-aspett iktar tal-finishing naħseb huwa plejer komplut. Jekk hux ħanatuh kuntratt ġdid. Jew le dik hija bħalissa open to debate ġifieri u hija deċiżjoni ta' li Ten Hag irid jiddiskuti mal-key stakeholders fil-klabb tal-United. Illum kont ftit disappuntat b'De Gea, ġifieri De Gea nafu li għalkemm huwa shot stopper eċċellenti. Ibagħad naqra bil-ballun f'saqajh u naħseb li kif jintlab il-futbol illum dik hija xi ħaġa li goalkeeper tal-United ma jistax ikollu. Ġifieri għadna niskutu jekk għandu x'jingħata il-kuntratt il-ġdid De Gea u hija deċiżjoni li mhix daqshekk faċli. Ġifieri wieħed irid jara x'availability hemm in terms ta' goalkeepers u jara minn hemmhekk. Però De Gea il-fatt li ilu daqshekk snin mal-United u jisu għadu xejki bil-ballun f'saqajh li llum li wara l-partita tal-Real Betis ġifieri seta' poġġa lit-tim fi żvantaġġ kif ġieli rajnih jagħmilha wkoll f'logħbiet oħra. Hija naħseb aspett tal-logħba li ma nafx kif baqa' ma tejjibix. Għandna sieq diġà fil-kwartra tal-finali, ġifieri issa iktar ma navvanzaw, iktar nistennew li niffaċċjaw timijiet li huma aktar tricky, hemm fadal timijiet jekk l-affarijiet javvanzaw il-favoriti, ikollok timijiet bħalma huma Roma, Juventus, Sevilla. Ġifieri hemm timijiet li huma
ma tarmihomx fuq il-karta u ovvjament wieħed jistenni dik, jiġifieri li inti iktar ma tavvanza fil-kompetizzjoni iktar se taffaċċja timijiet ta' livell, però ma ninsewx għalija wara li rnexxinna neliminaw lill-Barcellona għandna m'għandniex għalfejn nibżgħu minn ħadd. Jiġifieri Barcellona kien ostaklu tqil ħafna u jekk irnexxinna nelbu lill-Barcellona, jekk irnexxinna nirrispondu kif irnexxinna nirrispondu waqt il-logħba tal-Betis, ovvjament ma nibża minn ħadd. Jista' jkun hemm timijiet ukoll bħall-Arsenal li qegħdin jekk javvanzaw kontra l-Sporting wara l-ġew draw ta' 2-2 ukoll huma tim perikolus meta tqis il-kampjonat li qegħdin ikollhom fl-Ingilterra, però għalija l-Manchester United m'għandhom jibżgħu minn ħadd. Ġifieri l-ewwel naraw illi navvanzaw, issa nilagħbu away kontra Real Betis, però qabel dik ġejja l-logħba wkoll kontra Southampton u naħseb fil-kuntest ta' kif ġie l-lig, naħseb issa f'daqqa waħda l-Europa League raġgħet ħadet signifikat differenti. Ġifieri ġiet kważi iktar importanti għal United. Għandna siq ġewwa mal-ewwel tista' tgħid 3 postijiet, ġifieri jkun diżappunt ħafna l-klabb jekk ma rnexxinniex niġu mal-ewwel 3 fil-Premier League, u għaldaqstant nemmen li għandna nitfgħu l-efforts kbar fuq l-Europa League għaliex jekk irnexxinna nerbħu tazza oħra, ara kemm tiswa għall-moral tat-tim, għall-konfidenza tal-coach u forsi anke potenzjalment li tattira wkoll anke players li jiġu mal-United. U ma ninsewx ukoll li jekk tirbaħ l-Europa League tkun sidit ukoll fil-gruppi u fil-polots taċ-Champions League. Ġifieri dik hija huwa vantaġġ u nemmen li l-United għandna wara li rnexxinna neliminaw il-Barcellona. Jekk irnexxinna neliminaw tim ieħor effettiv u perikolus bħal Real Betis u konna komdi tista' tgħid 4-1 huwa riżultat tajjeb ħafna għalfejn m'għandniex nieħdu din il-kompetizzjoni b'serjetà u nemmen li jekk ħamel Erik ten Hag. Dak li kollox li kelli xi ngħid fuq il-logħba tal-partita bejn Manchester United u Real Betis, kuntent ħafna bħala partitarju, issa nifqu wafqa għar-riklami, nirringrazzjakom tal-li segwejtuna ħbib tiegħi u nsellmilkom. Il-lejl it-tajjeb biftijaj Milanisti u anka mumiex u l-lum ovvjament ma jistax ma jkonniex id-daħqa. Irnexxielna wara 11 sena li nirritornaw mal-aqwa 8 ta' Ewropa. Propju l-lum 8 ta' Marzu nirritornaw mal-aqwa 8 fl-Ewropa. 8 ta' Marzu hija ġurnata li ovvjament ma nistax ma ngħidix nawgura lin-nisa kollha naf il-video ħajkun ħareġ mhux illum li l-lum huwa l-erba' l-video ħajħroġ iktar tard, però nawgura il-jum il-marat tajjeb lin-nisa kollha li qegħdin isegwu daw il-videos. Naf li huwa daqsxejn tard imma ovvjament jiena qed ngħidu proprju fil-ġurnata, l-aħħar ta' ġurnata ngħidu hekk. Nirritorna fuq il-partita tal-lum logħba illi nistgħu ngħidu illi il-Milan biex ngħidu hekk ħadniha b'mod illi niddefendu però mhux naqalgħu ġofina u nattakkaw bil-kontrattakk Pioli illum kien ġenjali. Il-fatt li lab lil Brahim Diaz sorprenda lil kulħadd għax kien ħajibda Ben Nasser, fil-verità
iddeċida li jilgħab bil-Brahim Diaz bi Krunic flimkien ma' Tonali f'nofs il-ground u kienet mossa il-lina li għallum Brahim Diaz kien l-aqwa player fil-ground. Jina li għallum kew kelli nażel player li jieħu l-unur tal-aqwa player fil-logħba intih lil Brahim Diaz għax mingħajr dubju li hu kien l-aqwa player fil-ground. Għalija personali nasa, ma biex mi jista ovvjament jikkummenta, anka naħdu peġira ħna naraw il-kummenti tagħkom. Mil-bqija kienet partita li jiena li nistanajt li anka dro kważi jisu daqxejn zejjet jisu, sawa. Biex għadnajt li konna ntuhom xi tlieta, però kiekur baħna ma konna nizerqu xejn. Assolutament le. Assolutament le. Però ma rbaħniex ma l-importanti li għaddejna. U għaddejna biex ngħidu hekk brasna ħel fuq u ħriġna kuntenti mill-ground. Il-Tottenham f'180 minuta taw żewġ ċuttijiet fil-lasta. Nisaru l-lum, wieħed permezz ta' Hojbjerg, kien xut li majnjan ta' fuq corner faċilment, u Magic Mike. Grazzi li ritornajt f'din logħba daqshekk importanti. U t-tieni, propju grazzi għal Magic Mike daqqa ta' rasta Hurricane minn fuq Radek Krunic u naħseb l-uniku żball li sar fid-difiża tal-lum. Għax id-difiża kienet blat. Daqqa ta' ras u Mike Maignan jintefa' minn dut u jġib ballun il-ġmil tiegħu. Il-ġmil tiegħu. Xi pjaċir tgħidha li rtornajna mal-aqwa 8 tal-Ewropa. Xaġa sabiħ immens. Mill-bqija il-bidliet kienu tajbin illum daħal Origi minflok Giroud, daħal Rebic minflok Leao l-aħħar fit-89 minuta. Daħal Ben-Naser, daħal tajjeb ħafna Ben-Naser, ħafna, u lab trekwartist illum. Sota Ben-Naser nafuq fil-midfield biex ngħidu hekk. Jilab fil-nofs li kien ma' Tonali flok Krunic. Illum lab avvanzat, Krunic ħallef fejn u x'indaħalu. U kien għamel partita tajba ħafna, ftit li daħal kien tajjeb ħafna, jienu ġobni ħanajdu hekk. Ma nista' ngħid li kien ħadd li dejjaqni jew li ma ġobnix għax kollha għamlu xogħolhom. Però hekk ikoll insemmi players ngħid daw kienu l-aqwa, insemmi lil Brahim Diaz nerġa' lil Fikayo Tomori illi wkoll kien eċċellenti fuq wara llum, eċċellenti jekk mal-Fiorentina bata illum patta għax għamel logħba tal-bliħ. Meta jkollok timijiet li jilagħbu futbol fast, il-Tomori tridu fil-ground. Nammetti illi jina qed tinserraħ lilu biex jilab l-kjer, mhux biex inserħu sempliċement biex inwanni nkun lab l-kjer għax għandu l-esperjenza, u t-tieni minħabba li Tomori mal-Fiorentina ma kienx daqshekk tajjeb, però ningrazzja l-Alla li jina minix Pioli. U li Pioli ddeċida li jagħmel formazzjoni u ma jismax miċ-ċomma mnalla kien hekk ma kienx jasal dan ir-riżultat sabiħ u għax ngħidu kif inhi tkun mal-ewwel 8 tal-Ewropa hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Għal min jiġi kull sena tipo bħal Real Madrid, bħal Bayern Munich, bħal Jinnaf, bħal Manchester City, mhux ħajt Paris Saint-Germain għax għawen qalaw, anka bħal Liverpool għalkemm dis-sena ma naħsibx li jaslu, sorry Chris, imma hekk tidher. Hija xi ħaġa normali, imma t-tim tal-Milan wara 11 sena hija xi ħaġa sabiħa, u anke l-fatt li Champions League reġgħet saret id-dar tagħna, u ħana la busta żewġ logħbiet oħra fil-kwarti tal-finali, nispera li ma' Chelsea, x'dik li ngħidha, nispera li ma' Chelsea, minix qed ngħidlek niġu ma' Chelsea ħa naqlawhom, però jien nixtieq niġi magħhom, nixtieq nerġa' nilgħab kontrihom. Bħal ma xtaq naqla lit Tottenham, nixtieq nilgħab ma' Chelsea. X'nixtieq jien. Mill-bqija m'għandix xi ngħid. Inħossni li ma tantx għandi xi ngħid iżjed li fli ħanorqod kuntent. Għanorqot ferħan u issa nistennew naraw il-ħaddieħor jilab għada, le mhux għada l-Europa League Conference. It-tlieta tad-dieħla u l-erba' naraw il-ħaddieħor, noqogħdu gallerija nistennew il-ħaddieħor biex imbagħad naraw ftit il-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla, ġifieri d-data tkun 17 ta' Marzu, jekk min isser żball, fi 17 ta' Marzu għandhom jitilgħu il-Polots tal-UEFA Champions League, UEFA Europa League, UEFA Conference League tal-kwarti tal-finali ta' tliet tazzi u naraw ftit il-Milan minn ħajkun imista. Issa jiġi min irid l-importanti jien nixtieq iċ-Chelsea nerġa' ngħidha, però l-importanti li wasalna saw. Issa għalna ngħaddu ġifieri għas-semifinali, però jien għalija li wasalna saw ma l-aqwa 8 jien ġa kontent. Ġa kontent onestament.
m'għandix iktar x'ngħidilkom ħlief li nfakkarkom illi għanet nirringrazzja dejjem l-sponsor ta' The Barber Room tal-li dejjem jisponsorja il-Kamra Sportiva u jgħin ovvjament f'kull programm li jkollna. Jiena m'għandix iktar xi ngħidilkom li il-lejl it-tajjeb u ovvjament dejjem Forza Milan. Ciao ciao!